Jekk il-Gvern verament tifittex riforma sewja għandu jżomm f'moħħu dawn il-proposti tajbin, irrispettivament min jagħmilhom anke jekk huwa l-kompetitur elettorali huwa sinjal ta' maturità mhux djufija. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma aktar konformi mal-ispirtu tar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Kienu dawn il-messaġġi prinċipali fl-editorjal ta' Times of Malta b'reazzjoni għal proposti li ħareġ il-Partit Nazzjonalista. Fost il-proposti imfaħra mill-editorjal kien hemm is-sejħa tal-Partit Nazzjonalista biex membri parlamentari jkunu projbiti milli jkunu involuti f'entitajiet tal-Istat bħala diretturi jew konsulenti jew membri f'bordijiet. L-editorjal saħaq li l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar proposti tiegħu għadu qed jitlob li ħatriet ewlenin kif ukoll dik tal-Kummissarju tal-Pulizija issir b'maġġoranza parlamentari ta' żewġ terzi. Fost ħafna aktar proposti konkreti, l-editorjal tat-Times semma l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li l-membri parlamentari nataw għażla li jmorru full-time jew jibqgħu part-time. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar strument ġuridiku li jippermetti lil kull ċittadin biex jiddenunzja quddiem imħallef fatti relatati mal-ordni pubblika kienet meqjusa bħala waħda progressiva. Hekk ukoll kienet imfaħra l-proposta biex ikunu sospiżi ħafna mill-poteri tal-Gvern la darba l-Parlament jinħall għall-elezzjoni. L-editorjal qal li din il-proposta jekk tiġi implementata issalva lil pajjiż. Il-Partit Nazzjonalista propona wkoll kummissarju għal kontra l-korruzzjoni. Din il-proposta ntlaqet tajjeb għal fatt li l-korruzzjoni politika mhix qed tiġi investigata u pajjiżna mhux se jkun jista' jagħmel il-qabża li jmiss fl-iżvilupp u l-livell tal-għejxin tiegħu sakemm il-korruzzjoni evidenti tibqa' tiġi mitfuqa taħt it-tabit.